Is-sena li għaddiet Malta kellha l-ikbar żieda ta' imwiet f'inċidenti ta' traffiku fl-Ewropa. Iżda r-Rapport Ewropew li indika dan jgħid li wieħed irid iżomm f'moħħu illi n-numru ta' inċidenti f'Malta hu żgħir meta mqabbel ma' pajjiżi oħra u għalhekk iż-żieda tidher ikbar. Fl-2016 f'pajjiżna tilfu ħajjithom 22 persuna, meta s-sena ta' qabel mietu 11 persuna. Żieda ta' 100%. Il-11 edizzjoni ta' Road Safety Performance Index Report jgħid li wara Malta l-ikbar żidiet kienu fid-Danimarka, l-Irlanda u n-Norveġja. Ir-rapport maħruġ mill-European Transport Safety Council jinnota li kienu biss 15 il-pajjiż mit-32 li rreġistraw tnaqqis fl-imwiet fit-toroq fl-2016 meta mqabbel mal-2015. Iċ-ċifri brabta mal-imwiet fit-toroq ta' pajjiżna juru illi fl-2010 kien hawn 15 il-mewt. Fl-2011 żdiedu b'2 għal 17 fil-waqt li fl-2012 dawn l-imwiet naqsu għal 9. Fl-2013 ukoll kien hemm żieda ta' 100%, kif kien hemm 18 il-mewt. B'dawn jonqsu għal 10 fl-2014. Fl-2015 kien hemm 11 u is-sena l-oħra kien hemm 22. Dawn il-figuri juru illi Malta, apparti li reġistrat l żieda bejn l-2015 u l-2016, kienet waħda miż-żewġ pajjiżi li raw żieda fl-imwiet bejn l-2010 u l-2016 b'46.7%. Ir-rapport maħruġ mill-European Transport Safety Council huwa għodda biex jgħin l-Istati membri tal-Unjoni Ewropea itejbu s-sigurtà fit-toroq billi jidentifika l-aħjar prattiċi u jqabbel il-prestazzjoni tal-pajjiżi. Fl-2010 l-Unjoni Ewropea ntrabtet li tnaqqas l-imwiet fit-toroq tagħha b'nofs sal-2020. Madankollu l-istess rapport Ewropew jgħid li l-progress waqaf mill-2014 l-hawn. F'Malta l-Gvern irreaġixxa żieda fl-inċidenti ta' traffiku billi introduċa liġijiet iktar ħorox kontra l-abbuż, speċjalment fejn għandu x'jaqsam ix-xorb u s-sewqan.